Il-kap eżekuttiv tal-Hospice Malta, is-Sur Kenneth Delija, qal li l-konferenza biennali ta' din l-organizzazzjoni volontarja kienet opportunità diskussjoni u qsim ta' tarif dwar l-aħħar avvanzi fir-riċerka u t-tekniki moderni fil-kura paljattiva li tingħata lin-nies b'mar terminali u lil qrabathom. Din il-konferenza ssir kull sentejn, organizzaw il-hospice kull sentejn, hija konferenza ta' importanza nazzjonali għaliex fiha naqsmu il-tarif il-ġdid biex dejjem nimxu ħana fuq cutting edge knowledge and research illi jaqqat ukoll il-professjonisti kollha flimkien. Din tiġi wkoll fi żmien kritiku fejn il-hospice miexi lejn il-proġett aħħari tiegħu St. Michael Hospice fejn minn hemmhekk ħankomplu nkabbru s-servizzi tagħna u allura naqdu iktar pazjenti bl-għajnuna ta' professjonisti oħrajn minn Malta kollha bażikament. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Kumitat tal-Edukazzjoni fil-Hospice Malta, Dr. Stefan Laspina, spjega li l-objettiv tal-organizzazzjoni huwa li l-ewwel nett tassigura li l-pazjenti jkunu komdi u li tipprovdi kura holistika minn tim iddedikat. Fl-istess waqt il-hospice temmen fl-importanza tal-edukazzjoni u tal-iskambjar tal-aħjar prattiki kif l-aħħar mill-aħħar sar permezz ta' din il-konferenza biennali. Nħugost qed irġajna rnexxielna intellaw din il-konferenza li issa ilha nieqsa 4 snin. Il-hospice għandu għal-qalbu ħafna l-edukazzjoni u t-training ta' nies kollha li jaħdmu fil-qasam tal-kura paljattiva. Fil-fatt hemm kumitat fih dan il-hospice li huwa għall-education u l-idea tal-konferenza hija li inqarbu n-nies li jaħdmu fil-kura paljattiva u li naqsmu dak li tallimna, dak li nafu biex dejjem intejbu il-servizz li nagħtu u nippruvaw nilħqu miri ta' eċċellenza fis-servizz tal-kura paljattiva. Id-diskussjoni mill-kelliema waqt il-konferenza ffukat fuq aspetti differenti tal-kura tal-pazjenti. Kien hemm interventi minn professjonisti distinti mill-qasam tal-kura medika, kif ukoll parteċipazzjoni minn dawk preżenti permezz ta' sessjoni ta' mistoqsijiet u tweġibiet. Fost il-mistednin distinti li attendew kien hemm Mart il-President ta' Malta, s-Sinjura Mirjam Vella, li hija wkoll il-patruna tal-Hospice Malta.